Ejjew nibnu iktar pontijiet mal-kumplament tas-soċjetà u mhux ħitan. Ejjew nibnu pontijiet b'mod speċjali ma' dawk li huma kritiċi tal-Partit Laburista. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat waqt diskussjoni bejn il-kandidati għal kariga ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit. Il-ħitan il-logħba mhux kemm nolluhom il fuq biex ma jattakkawniex, imma kemm inħottuhom biex nilħqu n-nies l-oħra fis-soċjetà tagħna. Fl-aħħar xhur il-Partit Laburista għadda minn żmien xejn feliċi, iżda dan il-moviment xorta baqa' b'saħħtu. Appella biex il-Partit Laburista jerġa' jaqbad il-mentalità pożittiva u jkompli jkun qrib tan-nies u tas-soċjetà. Meta tqis il-burraxka kollha l-attakk enormi li kellna fuqna, konna nistennew li ħansibu ruħna taħt l-ilma minflok hemm turija ta' saħħa kbira ta' dan il-moviment illi għadu fuq quddiem, ħajibqa' fuq quddiem u jien il-rol tiegħi mhux nibnu l-ħitan biex inżommu mill-attakki, imma jekk imqar inbena ċint f'dawn l-aħħar ġimgħat, dak iċ-ċint bulldozer inkaxkruh lilien ħalli nerġgħu nibdew nitkellmu iktar man-nies. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li se jkompli jaħdem flimkien mad-Deputat Prim Ministru Lewis Grech, mad-Deputat mexxej li se jiġi elett u mal-kumplament tal-Kabinett. Dan biex flimkien ikomplu jaħdmu fuq oqsma importanti bħall-ambjent u l-faqar. Hawnhekk innota kif b'miżuri bħal traħis tal-kontijiet ta' dawlu l-ilma, it-traħis fil-prezzijiet tal-uniformijiet u riforma fit-trasport pubbliku għenu biex aktar nies ħarġu mir-riskju tal-faqar. U rridu nerġgħu nkunu pożittivi illi nafu u nuru lin-nies illi nafu x'inhuma l-problemi u lesti li nieħdu s-soluzzjonijiet għalihom. U li noħolmu biex nagħmlu affarijiet li jkunu ambizzjużi. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li delegati li jażlu lil min jażlu bħala deputat mexxej se jkun parti integrali mit-tim maqut li bih se jitmexxa il-Partit Laburista. Jien nemmen li għandu jkun persuna illi tgħin fil-bini ta' strutturi ġodda li tgħin biex insaħħu internament, imma jien mhux fil-ħitan importani fil-pontijiet, fil-bridges. Biex nibnu l-ħitan għandna biżżejjed nies li jridu jingħalqu fihom nfushom. Jien mhux il-ħitan. Il-bridge mal-kumplament tas-soċjetà, aħna parti mis-soċjetà, mill-kumplament tas-soċjetà, u ġifieri min ħajkun minnkom li ħajkun magħżul m'għandux jkun biss deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit fis-sens tradizzjonali li jkun deputat mexxej illi jgħin biex jibbridġja mal-kumplament tas-soċjetà